Fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan, il-Papa Franġisku laqqa lill-kardinali f'laqgħa pubblika magħrufa bħala konċistorju illi matula ħatar 13 il-kardinal ġdid. Fil-bidu ta' ċerimonja li saret b'miżuri stretti minħabba l-Covid fil-preżenza ta' mitruħ biss, il-Kardinal Grech ara diskors fisem 13 il-kardinal li fih irrifletta fuq il-kunċett ta' Knisja Sinodali li fi kliemu i-Knisja li tisma'. Għalli dan huwa fil-qofol tal-viżjoni li propona l-Papa meta interpreta s-Sinodu tal-Isqfijiet mhux bħala ġrajja imma bħala proċess. Il-Kardinal Grech qal li bħala Segretarju Ġenerali tas-Sinodu kiteb lill-isqfijiet kollha tad-dinja u ħafna konfermawlu l-importanza li jisimgħu lil xulxin. Referenza wkoll għall Knisja fil-mument ta' bħalissa il-pandemija tal-COVID-19 fejn qal li qed tidher aktar il-ħtieġa ta' Knisja li tkun ta' bilħaq sagrament ta' salvazzjoni għal kulħadd. Żied jgħid li dawn iċ-ċirkostanzi ipoġġu quddiem il-Knisja l-isfida li tħares lejn il-pandemija b'mod li tajn lil kull persuna terġa' tħares lejn l-istil ta' ħajja, ir-relazzjonijiet, l-organizzazzjoni tas-soċjetajiet u s-sens tal-ħajja. Fl-eluq tad-diskors, Monsinjur Grech semma xi ħaġa fil-qalb tal-insara f'Malta. Non lasciamoci rubare la speranza. Maria, la Stella Maris, che noi maltesi veneriamo sotto il titolo di Madonna Tapino, ci infonda questa speranza. F'ċerimonja karatterizzata minn sens qawwi ta' talb u ġabra, wara l-omelija l-kardinali l-ġodda resqu wieħed quddiem il-Papa. Fil-Bażilika ta' San Pietru kien hemm 11 mit-13 il-kardinal maħtura, billi 2 mill-Asja ma setgħux jattendu minħabba restrizzjonijiet imposti fuq li vjaġġar f'pajjiżhom, il-Brunei u l-Filippini. Preżenti għaċ-ċerimonja il-ġenituri uħud il-Kardinal Grech. Id-djoċesi ta' Għawdex kienet rappreżentata mill-Isqof Anton Tewma. Skont ir-rit stabbilit, is-suċċessur ta' Pietru libbes lill-kardinali l-ġodda l-berettin bħala sinjal ta' dinjità li din il-kariga iġġor magħha u rrieda li jaġixxi b'kuraġġ għal fidi nisranija saħansitra sat-tixrid tad-demm. Accipe annunum demano Petri, noveris directionem principis apostolorum, directionem tuam er ecclesiam roborari. Iċ-ċurkett huwa turija tar-rabta ta' mħabba bejn il-kardinali u l-Knisja fil-persuna tal-Papa. Il-Kardinal Grech ġie ppreżentat bil-bolla apostolika li hija littra tal-ħatra tiegħu bħala membru tal-kulleġġ tal-kardinali u għalhekk fost l-eqreb kollaboraturi tal-Papa. Bħala Knisja titolari f'Ruma u ingħata l-Bażilika dedikata lil San Cosma u San Damjan li tinsab qrib il-Kolossew fejn mal-faċċata tagħha issa titwaħħal l-istemma tal-Kardinal Malti. B'dan il-konċistorju issa telgħu għal 229 il-kardinali, 129 minnhom eletturi, fosthom il-Kardinal Grech. L-età medja tal-kardinali hija 72 sena.